Minkejja li pajjiżna spiċċa mxandar bħala pajjiż li bela l-ixka ta' Kroati li jinsab akkużati li mexxa skema magħrufa bħala White Flag bi frodi għall-Ministru José Herrera isem Malta ma ttappanx. Daw tapnu isem Malta. Finnu ma naħsibx li tapnu li huma ġewwa Malta. Mija jagħmlu xi 3 proġetti. Minkejja dan il-Ministru José Herrera kien sfurzat jitlob lill-organizzazzjoni White Flag International biex telimina isem Malta minn kull fejn dan kien inkluż. Dan wara li l-Gvern Laburista u b'mod speċifiku l-Ministru tal-Ambjent José Herrera kienu waqgħu għal din il-ħadma elaborata ta' proġett li suppost għandu lan li jnaddaf il-bajjiet mill-plastik u bekk jingħatalhom ċertifikat ta' bandiera bajda. Eventualment il-Kroat Kristijan Kuravic, involut fl-iskema ta' White Flag, beda jaffaċċja akkużi mill-awtoritajiet Kroati fosthom li ħoloq invoices folots għal proġetti li ammontaw f'miljuni biex jieħu lura spejjeż fit minn proġetti li suppost kellu l-appoġġ ta' diversi stilel ta' Hollywood iżda li qatt ma materializza. Fi kliem il-Ministru minkejja din il-ħadma l-importanti li sar xi tindif xi bajjiet illi lanqas għadu jiftakar li mkienu tant li kellu jitlob lajnuna tal-assistenta tiegħu. Nandafna wieħed ta' Witiżurrieq. Ġew l-għaddasa, dajjes, nies bil-volontarjat u naddafna l-qiegħ minn hemmhekk. Għamilna oħra in-naħa ta' Paradise Bay hemmhekk xejdulu. Għajntu fiha, naddafni ukoll, mortin ukoll, bist l-aqualangs u nżilt ukoll u naddafni, ġifieri naddafna. Ma nistax ngħid li ħammiġna ismna għaliex. Il-mossa ta' José Herrera tasal biss xhur wara li ħarġu fid-der l-iskandli dwar din l-organizzazzjoni. Sa Diċembru li għadda l-Ministru kien għadu qed jgħid lin-Net News li ma jistax jifhem l-allegazzjonijiet dwar dan il-proġett. Għad ma fimx min ġie defrodat. Rapporti fil-medja minn diversi kmamar tal-aħbarijiet qalu li l-Kroat Kristijan Kuravic talab li jitħallas 25,000 euro ta' kull bajja biex tingħata ċertifikat ta' White Flag, jiġifieri somma ta' qrib il-200,000 euro għal 7 bajjiet.